L-aħħar provi tal-erba' filgħaxija fetħu ta' miġġodda lil kantant Malti Kert Calleja jista' jikkwalifika l-finali ta' nhar is-Sibt li ġej. Madankollu xorta se tkun diffiċli, hekk kif il-kanzunetta Maltija illejla se tkun qed tikkompeti ma' diski oħra b'saħħithom fosthom il-pajjiżi tal-Balkani u l-kanzunetta tal-Iżvezja. Fost il-favoriti netti li l-lejla m'għandhomx iżibuha diffiċli biex jagħtaw passaġġ għas-serata finali hemm l-Iżvezja, il-kantanta Lorin bil-kanzunetta Euphoria li tista' tgħid hija l-favorita netta li mhux biss tikkwalifika l-lejla iżda anke tirbaħ il-festival nhar is-Sibt li ġej. Illum ukoll il-Maltin se jkunu jistgħu jagħtu l-vot tagħhom bħal huma mħeġġa jagħmlu l-pajjiżi kollha li se jkunu qed jieħdu sehem fis-semifinali tal-lejla. Kert Calleja se jkanta fir-raba' pożizzjoni id-diska This is the Night. Is-semifinali tal-lejla qed issir fl-okkażjoni ta' anniversarju importanti għal dan l-avveniment, tant segwit madwar l-Ewropa kollha. Illum ukoll l-24 ta' Mejju jaħbad it-58 anniversarju mill-ewwel Eurovision Song Contest, ġifieri bħallum 58 sena ilu twieled dan il-festival tant prestiġjuż u għal propju għal dan se jkun hemm anke l-ewwel rebbieħa tal-Eurovision Song Contest li għandha l fuq minn 80 sena llum il-ġurnata kantanta tal-Iżvezja. Sa dan it-tant iż-żifna tad-diska Maltija This is the Night kisbet popolarità anke fl-Azerbajġan. Dawn huma grupp ta' żgħażagħ li nġabru f'waħda mill-pjazzett ewlenin tal-kapitali Baku jisfnu ż-żifna popolari tad-diska li llejla ser tirrappreżenta lil Malta. Mill-ewwel semifinali ta' nhar it-tlieta li għaddew ikkwalifikaw għall-finali r-Rumanija, il-Moldova, l-Iżlanda, l-Ungerija, id-Danimarka, l-Albanija, Ċipru, Greċja, ir-Russja u l-Irlanda. Ma' dawn u l-10 pajjiżi li ser jgħaddu llejla jingħaqdu l-Azerbajġan u l-erba' l-kbar li huma l-Ingilterra, l-Italja, Franza u l-Ġermanja għall-finali ta' nhar is-Sibt li ġej.